Għall-ewwel darba f'pajjiżna ġiet imnedija app iddiżinjata minn edukaturi u esperti Finlandiżi, mimlija riżorsi u pjanijiet ta' lezzjonijiet għall-għalliema. Din l-app ġiet imnedija s-sibt filgħodu waqt konferenza tal-aħbarijiet li ġabet fit-tmiema konferenza ta' 3 ijiem, organizzata mill-iskola Mater Boni Konsilli St. Joseph ta' Raħal Ġdid, flimkien mal-Fondazzjoni Tumas Fenek għall-Edukazzjoni fil-Ġurnaliżmu. Kenneth Vella, kap tal-iskola Mater Boni Konsilli St. Joseph, għalli kien ta' unur għalih u għall-iskola tiegħu li Learning Scoop Finland iddeċidew li jgħażlu lil Malta bħala l-ewwel pajjiż barrani li fih jintroduċu app ta' dan il-livell. Inizjattiva li qed titħabbar fit-tmiem ta' konferenza dwar edukazzjoni li matula ħadu sehem 300 edukatur Malti u anki oħrajn li ġew apposta mill-Ingilterra, iċ-Ċina u anki Spanja. Min-naħa tagħhom Johanna Järvinen Tobert, uffiċjal ta' Learning Scoop Finland, u Thomas Tobert li ħadem fuq id-disin tal-app ħabbru li l-verżjoni premium tal-Lesson App se tingħata b'xejn għal sena lill-għalliema kollha Maltin li jgħallmu fil-livell tal-primarja. Matul il-jiem li għaddew, numru ta' edukaturi Maltin ingħataw sezzjoni ta' taħriġ b'mod volontarju dwar din l-app. Biex iniżlu l-app mimlija lezzjonijiet u riżorsi dwar l-edukazzjoni Finlandiża, l-għalliema Maltin iridu jsegwu l-istruzzjonijiet li se jintbagħtu fil-jiem li ġejjin jew jidħlu fil-website www.learningscoop.fi.